Jekk issir ir-reklamazzjoni tal-art din mhux se ssir biss biex ikollna l-LEI. Iddikjara dan il-Ministru tal-Ambjent Jose Herrera waqt laqa b'urġenza lill assoċjazzjoni Maltija l-Iżviluppaturi sejħet u li fija laqqet lill-kuntratturi. Dikjarazzjoni li tkompli żżid ma' tħassib tar-residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta b'mod speċjali tax-Xajra li mingħajr konsultazzjoni jafu jispiċċaw bi blokok ta' appartamenti quddiem ir-residenzi tagħhom li sallum iħarsu lejn il-baħar. Il-laqa saret fl-isfond li fl-aħħar jiem il-kuntratturi li kellhom skart tal-kostruzzjoni skoprew li millum għall-għada il-prezz biex jiddisponu minn dan l-iskart kien se jiżdied drastikament b'71%. Ir-raġuni ewlenija li minn 16 il-barriera li fija jista' jintefa' r-radam hija biss waħda li qed tilqa' l-iskart tal-kostruzzjoni bil-Ministru Jose Herrera jeddet li juża l-poteri tiegħu biex jikkontrolla s-sitwazzjoni. Qal li jekk irid, il-Gvern jista' jiffissa l-prezzu jew saħansitra jissekwestra partijiet minn barrieri eżistenti u li s-sidien iħallasom il-prezz tas-suq. Jekk ma joġobkomx il-prezz tas-suq, morru għand maġistrat għal Herrera li s-sidien tal-barrieri. Bħala miżura fl-immedjat il-Ministru ħabbar li l-prezz għar-rimi ta' skart ta' skafar se jiżdied minn 5,9 € għal kull tunnellata għal 8 € f'miżura biex is-sidien tal-barrieri ikunu inċentivati jiftħuhom. Madankollu mistoqsi minn dawk preżenti dwar se jiġri bil-prezz tal-iskart tal-kostruzzjoni mħallat, il-Ministru kien bla tweġiba. Wissa wkoll lil dawk qudiemu biex ma jisfruttawx iż-żejjed is-suq tal-proprjetà li bħalissa qed iġib flus kbar. Fakkarhom li fl-aħħar snin f'pajjiżna saret kostruzzjoni massiċċa biex illum il-ġurnata 36% ta' pajjiżna huwa mibni. Dan b'kuntrast ma' medja ta' 4% fl-Ewropa. Sadattant fl-indirizz tagħhom lil dawk preżenti uffiċjali tal-MDA appellaw lil gvern għal pjan fit-tul u azzjoni serja kif il-problema se tkompli tiggrava b'mod speċjali jekk isir il-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex. Innutaw kif anke jekk issir ir-reklamazzjoni tal-art dan il-proġett jieħu snin twal. Hawn uħud minn dawk preżenti wissew li b'din ir-rata qed jirriskjaw li jispiċċaw f'sitwazzjoni fejn ikollhom jesportaw l-iskart f'miżura li twassal għal żieda kbira fl-ispejjeż tal-bini.